Sfida għal madwar 200 ħaddiem tal-Actavis li ħadu l-aħbar li bħala parti minn proċess ta' ristrutturar internazzjonali se jitilfu l-impjieg. Dan wara li Actavis kienet akkwistata minn kumpanija ikbar bl-isem Teva. Il-kumpanija se tnaqqas dawn il-ħaddiema fuq perjodu ta' sena u l-Gvern irreaġixxa minnu fih f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministri tax-Xogħol u l-Ekonomija u uffiċjali tal-Malta Enterprise u Jobs Plus. Il-Ministru Chris Cardona tkellem dwar kif il-ħaddiema se jkunu offruti impjieg alternattiv. Żvela li l-Gvern beda bil-kuntatti ma' kumpaniji oħra fis-settur li lesti jimpjegaw lil ħaddiema tal-Actavis, fil-maġġoranza assoluta tagħhom ħaddiema kwalifikati. Meta smajna bl-aħbar aħna l-ewwel ħaġa li ġitna f'moħħna hija kif ħansibu l-impjiegi alternattivi. U huwa ċar li ma hemmx problema li nsibu impjieg alternattiv għal ħaddiema kollha. U qegħdin nagħtu assigurazzjoni għan-nom tal-Gvern illi mhux se jkun hemm ħaddiem wieħed li se jkun hemm ġurnata waħda li mhux se jkollu impjieg. Għal dan il-għan il-Gvern waqqaf task force immexxi mill-Chairperson Eżekuttiv ta' Jobs Plus, Clyde Caruana. Fost dawk l-employers illi fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew għalina din ifittxu ħaddiema imma mhumiex qegħdin isibu, jirriżultanna illi propju hemm għexieren ta' impjiegi illi jistgħu jiġu mittieħda minn dawn in-nies. Biex nagħti eżempju, għandna domanda bejn wieħed u ieħor għal 120 persuna li tkun qed taħdem bħala machine operator. Għandna wkoll diversi domandi wkoll għal persuni li jaħdmu bħala lab analysts. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Mario Gallia spjega kif il-kumpanija se tnaqqas il-ħaddiema tagħha minn 30 impjant madwar l-Ewropa. Da restructuring u il-consolidation ta' Teva huwa mħabba l-fatt li l-kumpanija taħseb li jekk ikollha production site ta' tip ta' pharmaceuticals wieħed ikun jaqbil l-iktar milli jkollha production sites pereżempju Malta u pajjiżi oħrajn tal-Eastern Europe. Allura ħadu d-deċiżjoni li hemm xi prodotti jkompluhom Malta waqt li hemm xi prodotti oħra ħajkompluhom postijiet oħra. Iżda għall-Gvern il-fatt li l-istess realtà qed jaffaċċjawha ħaddiema f'impjanti oħra fl-Ewropa mhix ġustifikazzjoni. Il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolot tenna li kien diżappuntat mill-mod kif il-kumpanija imxiet fil-konfront tal-ħaddiema u żgur li l-Gvern u l-entitajiet tiegħu huma iktar sensittivi għal din ir-realtà. Jiena f'dal każ nara kemm hu importanti li l-Gvern jaħdem b'mod maqut u b'mod sħiħ. Għaliex jekk ikollok Ministru sejjer lem u Ministru sejjer law, jispiċċaw jisfnu fin-nofs u mbagħad il-ħaddiema u jibgħatuhom. Aħna naħdmu flimkien u bekk nistgħu ntaffu l-uġieħ li jħoss min jitlef l-impjieg tiegħu. Din l-aħbar ingħatat jumejn wara li l-kumpanija Delaru li s-sena li għaddiet ukoll ħabbret li se tnaqqas il-ħaddiema bidlet id-deċiżjoni tagħha u żvelat li se żżomm kollox f'Malta. Biex minflok se tkeċċi l-ħaddiema se tkun qed iżidhom fl-istess ħin li tinvesti 33 miljun euro.